Seba t-tfal u koordinatriċi fi skola privata sajf weġġu wara li kien emħabta bil-van li kienu qed jinġarru fiħ u Bowser fi żejtun Il-kas seħabta sijata u f-sinar fitri il-ħobbejza. Milu istħariċ tal-polizja fu l posti jirizul tal seħħet ħabta bej Bowser misju min raġel ta' 20 sena min San Paolo il-Bahar u l-minibas misjuq min raġel ta' 69 sena min ħazzabuċ. fil li fil-van kienem il-persuna il-tifel u tiflu ta' bej <worshipbird>. 7 u 13 sena flimkien mal-koordinatriċi mir-rabat fil-Bowser kienem u korraġel ta' 52 sena li jiex San Pawl il-Bahar minnu fiħfu l-post issejħu n numru ta' timijiet mediċi mill-Star Mater li tal-ewwel għajnuna l dawk mid Il-Pulizija konfermat li t-tifel ta' seba' snin, żewġ tibniet ta' tmin snin, tifel u tifla ta' disa' snin, tifla ta' għaxar snin u tifel ta' 13-il sena flimkien mal-koordinatriċi ta' 17-il sena it kollha l-Star Mater għal iżjed kura. Mikja dan kellim għal korp tal-polizija għall l news li għal-kem kien għadu kmini biex tiġi stabilita il-kondizjoni ta' kull wieħed u għahda minnom ħadd mill-midruba ma kien fil-periklu li jitlef ħajtu.